Mumenti mill-isbaħ ta' talb u tenerezza fl-immaġini tal-Papa Franġisku il-ħadd filgħodu żar il-grotta u l-Bażilika ta' San Pawl kif il-Papa beda t-tieni u l-aħħar jum tiegħu f'pajjiżna fost ir-rabtin. Mal-wasla tiegħu fir-Rabat il-Papa niżel fil-grotta ta' San Pawl fejn hemmhekk xell xema u qatta ftit tal-ħin tat-talb quddiem l-istatwa ta' San Pawl. F'dawn il-momenti sagri Franġisku għamel referenza għal miġja ta' Missierna San Pawl wara n-nawfraġġju tiegħu u kif il-Maltin ma ħasbuwix darbtejn biex ħallew kollox u laqgħuh fostna. Non c'era tempo per le discussioni, per i giudizi, le analisi, i calcoli. Era il momento di prestare soccorso. Lasciarono le loro occupazioni, così fecero. Accesero un grande fuoco e li fecero asciugare e riscaldare. Li accolsero con cuore aperto e insieme con Publio, primo nel governo e nella misericordia, trovarono per loro un alloggio. Wara dawn il-ftit minuti ta' riflessjoni il-Papa firma l-ktieb tal-viżitaturi bħala tifkira ta' żjara tiegħu f'din il-grotta. Jakkumpanja lill-Papa f'din iż-żjara kien hemm ukoll l-Arċisqof ta' Malta, Charles J. Scicluna. Iż-żjara tal-Papa Franġisku ma kienx l-ewwel waħda papali f'din il-grotta kif qablu żaru dan il-post qaddis ukoll il-predeċessuri tiegħu Papa Benedettu XVI kif ukoll Papa Giovanni Paolo II. Intant wara li talab fil-grotta il-Papa daħal fil-Bażilika li kif mistenni kienet miżawda bin-nies fosthom bosta rabtin. Miserina linti fismewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, tikun li tritent kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, ħaffrinna l-nubietna għal ma naħfru l-minuħati għalina u daħalniex fit-tiġrib iżda l-isna mid-deni. Iżda forsi l-aktar momenti ta' tenerezza u emozzjoni immensa waslu meta l-Papa iltaqa' ma' numru ta' persuni ta' kull età u li huma vulnerabbli. Għal din il-laqa qasira kien hemm persuni minn lista sħiħa ta' organizzazzjonijiet non-governattivi diversi bil-ħarsa fuq wiċċ Papa Franġisku tixet bl-aktar mod ċar is-sensittività tiegħu għal min qed jgħix fis-sofferenza.